Flaqa fil-Gażin Nazzjonalista ta' Raħal Ġdid, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija ħareġ jivvinta gidba li l-Gvern se jġib għalliema mill-Bangladesh u l-Pakistan. U din id-darba wkoll ħajġib in-nies minn barra. Ġifri t-tfal tagħna issa ħajġib xi 300 teacher mill-Pakistan jew mill-Bangladesh biex jgħallmu l-tfal tagħna. Kif qed iġib il-daw illi jsuqu tal-linja? B'reazzjoni għal din il-gidba, il-Partit Laburista qal li minn barra li din hija gidba frott ta' disprament, dan huwa wkoll il-lingwaġġ razzist ta' min jidher ċar li abbanduna l-valuri demokristjani u jħossu aktar komdu mal-lemin estrem. Għal diversi drabi, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija qal li maħniex ngħixu f'pajjiż normali. Qabel id-diskors tal-Kap Nazzjonalista tkellmu d-deputati nazzjonalisti Tony Bezzina u Clyde Pooley. Bezzina qal li dan hu gvern li ma jimpurtaħ minn ħadd u qal li x-xogħlijiet infrastrutturali qed isiru bis-saħħa ta' gvern nazzjonalista. Huwa għamel eloġġju lis-servizz tat trasport pubbliku tal-Arriva li beda lura fl-2011. Ta' min jgħid li tal-2011 kienet l-ewwel riforma li bija kellek għall-ewwel darba ħinijiet fuq il-bus stops li tkun taf meta ġejja karozza tal-linja. Informazzjoni fejn sejra karozza tal-linja minn bus stop għal ieħor. Karozzi air conditioned. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley qal li l-iskola ġdida tal-Qawra għadha biss fuq il-pjanti, madankollu fil-verità din l-iskola ddaħlet fi stadju avvanzat sew ta' bini.